Il-Vatikan qed jinvestiga kirja li saret lil kumpanija tal-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabina Ġus Kabordin fil-Monasteru tal-Benedittini fl-Mdina. Din il-kirja saret lura fl-2020 u minkejja li t-titlu tal-post kien jgħajjat lill-Kurja u llum lill-Vatikan, il-kumpanija tal-kap eżekuttiv Nazzjonalista daħlet f'arranġament dirett ma' żewġ sorijiet li kienu inkwilini fil-Monasteru li jott iktar minn 3000 metru kwadru. Aktar kmieni din is-sena l-Vatikan ħa titlu tal-binja fid-daħla tal-Mdina wara li l-unika soru li kienet għadha fil-binja kriet il-kumplament tal-binja lil kumpanija privata għal 150 sena mingħajr ma ġabet l-approvazzjoni tal-Kurja u l-Vatikan. Sissa għadu mhux magħruf għalkemm qed jinkera l-post fl-Mdina li Ġus Kabordin qalbet fi spazju kummerċjali għal wirijiet. Madankollu rapport fit-Times jindika li l-kuntratt tal-kirja l-oħra ta' partijiet sostanzjali mill-binja ta' aktar minn 3000 metru kwadru huwa ta' 1,750 euro fix-xahar, ċifra ferm anqas mill-valur tas-suq. Fil-kuntratt tal-kera qed jiġi rrapportat li s-soru ma kellha l-ebda titlu fuq il-binja u ma kellha l-ebda jett li tidħol f'arranġamenti ma' kumpaniji privati għal skopijiet kummerċjali.